Wasal iż-żmien li titneħħa diskriminazzjoni tal-età u li din tkun imniżla wkoll fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Dan intqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt id-diskors li wassal fil-Parlament f'seduta speċjali organizzata biex tfakkar il-Jum Dinji tal-Anzjani. Wasal iż-żmien illi anki fil-Kostituzzjoni tagħna indaħlu emenda li fih nkunu qegħdin aħna ninsistu li ħadd m'għandu jiġi diskriminat minħabba l-età tiegħu. L-anzjan għandu dritt għad-dinjità tiegħu. L-anzjan għandu dritt għar-rispett tiegħu. L-anzjan għandu dritt għall-kwalità tal-ħajja tiegħu. Quddiem dawk preżenti, Bernard Grech tenna li l-anzjani huma l-eruq tas-soċjetà hekk kif kienu huma li permettew li pajjiżna isir nazzjon indipendenti huwa qal li hemm bżonn ħidma kontinwa li tkun imnebħa minn din l-imħabba fil-waqt li nuru impenn favur l-anzjani. Bernard Grech saħaq li l-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani u diversi għaqdiet oħra tal-anzjani jagħmlu parti minn sissien importanti fis-soċjetà sabiex tissaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia qal li l-anzjani huma parti integrali minnha hekk kif kienu u għadhom ta' ispirazzjoni għas-soċjetà tagħna. Barra minn hekk huwa fakkar kif l-anzjani llum jammontaw għal aktar minn kwart tal-popolazzjoni Maltija. Min-naħa tagħha d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici qalet li l-kriżi tal-faqar teżisti l-aktar fost l-anzjani n-nisa hekk kif għad hemm distak fil-pensjoni bejn in-nisa u l-irġiel. Hija appellat lill gvern biex jagħmel il-konsultazzjoni meħtieġa meta jitfasslu l-liġijiet ġodda. Intant il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani Peter Paul Bonnici qal il-Kunsill jemmen li sar progress tul is-snin. Il-ħidma ma tistax tieqaf hawn. Hekk kif dejjem jista' jsir tibdil fil-leġiżlazzjoni sabiex ħajjet l-anzjani titjib. Huwa rrimarka li biex ir-riformi jidħlu fis-seħħ hemm bżonn rappreżentanza tal-anzjani anke fl-MCESD.